Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum id-29 ta' Wissu l-Knisja tagħmel it-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista. L-Evanġelju jirrakkonta kif San Ġwan il-Battista ikkundanna bla biża' iż-żwieġ bejn Erodi u Erodja, peress li din kienet miż-żewġa lil Filippu ħu Erodi. Erodja ġielet lil Erodi jaqfel lil San Ġwan fil-ħabs u f'mument ta' djufija Erodi wiegħed lill-bint Erodja dak li trid. Italbet ras Ġwan il-Battista. B'hekk il-prekursur tal-mulej sofra l-martirju qabel li mgħallem tiegħu. Nitolbu eżis ħut illum f'dil festa tant għażiża għal ħajja miż-żewġa, għal miż-żewġin kollha. San Ġwan Battista ta' ħajtu għal dusija ta' żwieġ. Ejjew niftakru li ż-żwieġ u l-familja huma rigal ta' Alla lil bniedem, huma grazzja kbira u li jinħarsuhom fis-sħuħija tagħhom huwa ta' ġejt għal bniedem. Alla mhux qed ifittex xi kapriċċ tiegħu, Alla m'għandux bżonn pjaċiri minn għandna, Alla qiegħed iħares id-dinjità tagħna, Alla qiegħed iħares l-interessi tal-bniedem. Il-bniedem li huwa ċċana l-imħabba u li fil-familja, familja soda skont il-qalb ta' Alla, isib l-ewwel qabel kollox dik l-imħabba li tant jixtieq. Jew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejren noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Leli u l-membri kollha mejtejn tal-familja Gawċi. Jekk nitlobkom minn qalbi wkoll kjoġobkom kantkom il-mobiles fuqkom itfuhom jew għamluhom silent ta' ħej ħalli ma jkunniex xi tellifna waqt il-laqgħa tagħna mal-mulej ma jixraqx hekk. Nitolbu. O Alla, int ridt li San Ġwan Battista ikun il-prekursur ta' ibnek, mhux biss fil-ħajja, iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma hu sofra l-martirju għal verità u l-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissieltu bil-qawwa biex niddefendu it-tagħlim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni u qalli, u int ħażżem ġenbejk, qum u għajdilhom kull ma nordnalek, la tibżax minnhom, għax inkella nbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra l-pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik imma ma jagħmlulek xejn għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik, mulej, jien nistken, ma jkolli qatt ta' x'ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' ken għalija, intwet li tiġi dejjem is-salvani,
għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, minit il-qarriq u l-kiefer. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi, it-tama tiegħi, mulej, inti il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek sarraħt sa minn twelidi, sa minn ġuf ommi inti ħatni. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti int allimtni u jinsissa għadni nxandar eġubijietek. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħoħ Filippu billi kien iżżewwiġa hu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddejs kien Ġwanni kien jibża minnu u kien ħarsu mill-lawċ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla: itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha: titlobni x'titlobni kollox nagħtik, imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma: tgħid x'nitolbu? Ras Ġwanni l-Battista wiġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan. Talbitu qaltlu: irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan. Iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jarġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġieba fuq platt u tali tfajla u t-tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipri tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżis ħuti li taqblu miegħi li kull min jidħol għal ħajja miż-żewġa u ħanejt hawnhekk parentesi, il-ħajja miż-żewġa hija vokazzjoni, mhux tas-saċerdot biss hija vokazzjoni ta' il-ħajja miż-żewġ hija vokazzjoni. Vokazzjoni x'jiġifieri? Il-kelma vokazzjoni ġejja minn kelma Latina jew Taljana, vocare x'aktarx, u x'hekk jiġifieri sejjaħ, sejħa. Mena il-ħajja miż-żewġa hija frott ta' sejħa minn Alla, għalhekk hija vokazzjoni. Il-ħajja miż-żewġa hija xi ħaġa mill-isbaħ, grazzja kbira li Alla jagħti lill-bniedem eżis ħuti u x'hekk. Il-ħajja miż-żewġ hija sagrament għalina l-insara u x'hekk hija sagrament. U
U jiena nemmen eżisħuti li kull min jidħol għal ħajja miż-żewġ anke żgħażagħ ta' żmienna li minn hawnhekk nagħmluhom appell ma jibżewx mill-ħajja miż-żewġa. Jistaqsu lilhom għax ħafna żgħażagħ illum qegħdin jibżgħu u tafu għax qed jibżgħux. Għaliex sfortunatament ħafna żwiġijiet qegħdin ifallu u propri fuq dan xtaqt naqsam ħsieb magħkom dalgħodu u x'hekk. Mela konna qegħdin ngħidu u x'hekk li l-ħajja miż-żewġa hija rigal tal-Alla, huwa sagrament u x'hekk, huwa don ta' Alla u li Alla jsejjaħ għalija lil ħafna. Għax il-futur tas-soċjetà tal-Knisja tal-bniedem jiddependi ħafna u ħafna mill-ħajja miż-żewġa u kemm ikunna familji sodi jeżisħuti. U allura il-mistoqsija l-kbira għaliex fi żmienna hawnhekk f'Malta u għawdex tagħna għaliex ħafna żwiġijiet qegħdin ifallu. Jiena nemmen kont bnejdilkom din qabel li kull min jidħol għal ħajja miż-żewġ jidħol xi ftit jew wisq b'intenzjoni tajba li jibni familja, li jkollu l-ulijiet u x'hekk, li jkollu familja sabiħa u x'hekk. Ħafna nemmen li jekk jidħlu għal ħajja miż-żewġ allura x'jiġri? Għaliex ħafna drabi u x'hekk sfortunatament fi żmienna iżjed minn qatt qabel il-ħajja miż-żewġa qiegħda tfalli. Jien nemmen li hemm ħafna raġunijiet. L-ewwel nett sfortunatament dawk li jkunu jitħejjew għaż-żwieġ forsi mhux dejjem jieħdu bis-serjetà biżżejjed il-preparazzjoni tagħhom. Donnu jieħduha lightly, kultant, mhux dejjem kultant. U għaliex? Għax ħafna drabi jeżisħuti ma nifhmux li tħobb u li tħobb verament mhijiex xi ħaġa faċli ta'. U ħafna drabi iż-żwiġijiet ifallu mhux għax dak li jkun ma jkunx irid iħobb, imma ma jkunx kapaċi jħobb. Hemm differenza kbira. Jien nemmen li t-tnejn li jersqu quddiem l-artal biex jiżżewġu u x'hekk ikunu jixtiequ jħobbu li xulxejn żgur. Però xi drabi jista' jkun hemm xi ħadd minnhom jew it-tnejn li ma jkunux kapaċi jħobbu. Għaliex eżisħuti. U ħanejdilkom ir-raġuni hija waħda ta' jien hekk nemmen tal-inqas. Il-bniedem li li jitbiet minn Ġesu imsallab, kif jista' jħobb eżisħuti? Min se jgħallimna nħobbu? L-ewwel esperjenza tal-imħabba ta' kull wieħed u waħda minna tibda fil-familja, tibda mill-ġenituri. U allura ovvjament l-ikbar dover l-għandhom il-ġenituri u n-nanniet, intom eżis nanniet li tqattu ħafna ħin ma' tfal ta' wliedkom hija li tgħallmuhom iħobbu ta' u noqogħdu attenti ara ma ngħidux dak il-kliem u pattijielu jew taħfirlux għax inkunu nagħmlu żball u ħsara kbira lill-uliedna jew lill-ulied uliedna. L-ikbar dmejr tal-ġenituri u tan-nanniet huwa li jgħallmu lill-uliedhom u lill-ulied uliedhom jħobbu bil-verità. U li mħabba bil-verità, li mħabba vera, ma tista' qatt tkun imbeda minn Ġesu u minn Ġesu msallab. Ejduli eżisħuti fejn fid-dinja tal-lum? Mejn fid-dinja tal-lum se għallimna nħobbu? Tista' tmur l-università u tieħu ħafna korsijiet, imma l-ebda kors ma jgħallmek tħobb. Tista' taqra ħafna kotba u tista' tfittex l-għarf tad-dinja. Min minnhom se jgħallmek tħobb bil-verità eżisħuti? Skola waħda hemm tal-verità, skola waħda hemm tal-imħabba, dik li San George preka li l-kurċifiss kien isejjaħlu il-ktieb il-kbejjer tbiet minn Ġesu u minn Ġesu msallab u ma tkunx taf tħobb. U ħanejdilkom ħaġa eżisħuti, il-kol kemm aħna. Kemm ma nkunux konvinti li ma nħobbux biżżejjed ifisser li ma nkunux inħobbu ta'. Għax il-mħabbija vjaġġ li jrid jieħu ħajjitna kollha. Nemmelaw ħafna miż-żewġin qegħdin tisimgħu, mhux għal miż-żewġin biżdejn għal kull bniedem, għax l-isfida ċ-challenge tal-imħabba mhux għal miż-żewġin biss ta' għal kull bniedem l-ikbar challenge tal-ħajja. Tista' tkun l-ikbar miljonarju, tista' jkollok xi kollok u tista' tagħmel x'għamel u tista' tkun kemm tkun suċċess,
Jekk inti bniedem li m'intix kapaċi tħobb, inti bniedem li fallejt. Inti bniedem li fallejt. Ġesu stess qalilna din, min iħobb li l-ħajtu jitlifa. Min jobot il-ħajtu jżomma sħiħa sal-ħajja ta' dejjem, tħobb il-ħajtek xi ġifieri, tkun egoist. Taħseb fl-interessi tiegħek. U allura tispiċċa titlef is-sens tal-ħajja. Kif qed jiġilu ħafna drabi l-bniedem tal-lum, jispiċċa ma jafx għalfejn qed jgħix. Għaliex? Għax ma jafx iħobb. Min jobot il-ħajtu jfisser min jagħti ħajtu. Eżis ħuti tagħti ħajtek mhux biss billi tmut martri bħal Ġwanni l-Battista, il-martri tal-verità. Tagħti ħajtek ifisser li kuljum tfittex li tikber fl-imħabba, li kuljum tagħmel ħiltek biex tħobb iktar. U għalhekk eżis miż-żewġejn, eżis arajjes, eżis ħuti intkom minn intkom. Int konvint li lil-martek, li lil-żewġek, lil-uliedek, lil kien minn kien ma tħobbux biżejjed, ma tkunx konvint li ma tħobbx biżejjed tieqaf tikber fl-imħabba. U l-imħabba li tieqaf tikber hija l-imħabba destinata li tmut. Allura eżis ħuti aħna kuljum jiena bħala saċerdot irid ikun konvint li lil-mulej li lilkom lill-komunità ma nħobbkomx biżejjed, inħobbkom iżjed. U dak hu ċ-challenge li għandu kull bniedem. U minn hawnhekk eżis ħuti llum nixtieq nitlob għal ħut il-miżżewġin kollha, għall arejjes, għal dawk li qed iħossu s-sejħa għal ħajja ta' żwieġ biex ma jaqtgħux qalbhom, biex jemmnu fl-imħabba, biex ikunu huma stess li jkomplu jikbru fl-imħabba. Għax eżis ħuti fejn m'hemmx l-imħabba hemm falliment. Fejn m'hemmx l-imħabba l-bniedem tilef is-sens tal-ħajja. Fejn hemm l-imħabba mill-ferħ veru. Fejn hemm l-imħabba li għallimna Ġesu fuq is-salib, eżis ħuti għax dik hija l-vera mħabba, fejn hemm l-imħabba hemm il-ħajja. Fejn hemm l-imħabba u xekk. Allura l-bniedem jgħix il-ħajja bis-sens. U l-aħħar kelma, San Ġwan tas-Salib kien jgħid hekk. Fejn m'hemmx l-imħabba, poġġi l-imħabba u ssib l-imħabba. Jekk ingergru ħafna b'ħafna affarijiet negattivi li jiġru madwarna, b'ħafna nuqqas ta' mħabba, allura ejjew nibdew aħna li nemmnu. Ejjew nkunu missjonarji tal-imħabba vera. Dik l-imħabba li jagħtina Ġesu u li aħna rridu nkunu ġenerużi li naqsmuha mad-dinja. Kuljum bi sfida ġdida, kuljum b'impenn ġdid. Kuljum mulej jiena nħobb, nagħmel ħilti biex nħobb imma naf li ma nħobbx biżejjed. Enni ħanħobb dejjem aktar. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Quddiem l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista li ħabbar il-preżenza tal-Messija u kien xut tiegħu sa bit-tixrid ta' demmu, inresqu lill-Alla dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu fik mulej jinqedu it-tama tagħna flimkien. Sabiex il-Knisja tkun dejjem attenta s-sinjali ta' żminijiet u tara fil-preżenza tal-mulej fl-istorja tal-bnedmejn nitolbu fejk mulej jinqedu. Sabiex il-Lowt jaslu jarfu li fi Kristu tinsab il-milja tas-salvazzjoni nitolbu fejk mulej jinqedu. Sabiex il-persuni konsagrati ikunu fid-dinja profeti kuraġġużi bħalma kien Ġwanni l-Battista nitolbu fejk mulej jinqedu. Sabiex aħna hawn miġbura nkunu xhieda ħajja tal-ġustizzja u l-verità nitolbu fejk mulej. Min qalbi nsellem lis-semmija kollha li jieħdu sehem fil-quddiesa għax ma jistgħux imorru fil-Knisja x'hekk dawk li jsegwu l-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew tar-radju jew inkella ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Niftakar minn qalbi fl-anzjani il-murda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, jekk nitlob ħafna għalikom eżis ħuti nitlobkom itolbu għal miż-żewġi, nitolbu għaż-żgħażagħ li qed iħossu s-sejħa l-ħajja miż-żewġa biex hekk ikomplu dejjem jikbru fl-imħabba u fl-għotja tagħhom lil xulxejn. Nitolbu wkoll għal dawk li jtolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Illum nixtieq nitlob għal persuna li talbitna nitolbu għalija għax għandha xi testijiet mediċi dalgħodu. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil mulej.
ilqa u alla missier it-talba ta' wliedek bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista, l-akbar wieħed fost dawk li twieldu min-nisa, sabiex il-ħajja tagħna issir offerta li toġob lilek bi Kristu Siedna. Imbierek int u li Alla tal-ħolqien kollu għax tjubidek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jistieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Ilqana mulej Alla tagħna li uniedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafnu mulej minn żunitej u d-dnub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek, nitolbuk li żommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwan Battista, il-leħen jgħajjad fid-deżert u rijjienna b'qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Aħna nfaħruk għall-leġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek li jintollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twieldu minn nisa sa minn qabel twelidu u qabes bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna għammed bl-ilma lil min tagħna l-Magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tagħlaq waxida għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u mit-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rbieħ ta' ħutna Leli Gawċi u l-membri kollha mejtejn tal-familja Gawċi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Nistaqsu ftit lilna nfusna nisħut illum, jien għadni nikber fl-imħabba, jien konvint li ma nħobbx biżżejjed, jien nixtieq inħobb iktar lill-eżistijaj lil kulħadd. L-imħabbija vjaġġ li jibqa' sejra l-eternità anke fil-ġenna, nibqgħu infinitament nikbru fl-imħabba għax insiru nixbħu lil Alla dejjem iżjed u Alla huwa mħabba. Ejjew għalhekk ngħidu bil-qalb flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna, nissew nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Nitlobkom għat qarbejn tal-ġnub jersqu jitqarbnu fil-ġnub u tan-nofs jersqu fin-nofs biex ma nevitawx konfużjoni, ġifieri stennew tal-ġnub sakemm jiġi xi ħadd fin-naħa tal-ġenb. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqf. If tu algo vera Cristo,
L-imħabba vera trid bil-fors titlob maħfra meta tisbalja bis-sinċerità u tkun lest li taħfer. Ejjew ngħidulu bil-qalb lil Mulej Ġesu grazzi ta' dan id-don li jiftħilna għajnejna u jaħfrilna ta' kemm il-darba forsi nqasna fil-imħabba. Umu bil-wieqfa u ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu aħna u nġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema. Nitolbu Mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.